Il-Gvern jinsab on track u f'din l-ewwel sena diġà wettaq 30% tal-proposti mill-manifest elettorali. Dan qalu d-Deputat Prim Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-implementazzjoni tal-manifest elettorali Louis Grech waqt l-aħħar laqgħa ta' konsultazzjoni Gvern li jisma'. Id-Deputat Prim Ministru spjega kif 54 proposta diġà twettqu fosthom iddaħlet il-Whistleblower Act u tneħħiet il-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. Ingħatat għajnuna addizzjonali lill-istudenti minn familji bidħul baxx. Fil-qasam tas-saħħa beda jingħata trattament tal-kanċer fil-Gżira Awċija. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech qal li diġà twettqu terz tal-miżuri mill-Baġit 2014. Grech qal li dan il-Gvern għandu impenn sieħ għall-Gżira Awċija. Mill-fondi Ewropej 2014-2020 se jiġu allokati 10% għall-Gżira Awċija. Grech spjega li Gvern Nazzjonalista kien ilu jwiegħed li se jalloka fondi għall-Gżira Awċija minn fondi Ewropej, iżda kieku ma intervjenix dan il-Gvern kienu se jintilfu eluf kbar ta' euro. Qal ukoll li se jiġu allokati 200 miljun euro minn fondi Ewropej għall-qasam tal-ambjent. Dwar l-attendenza tal-membri parlamentari, id-Deputat Prim Ministru spjega kif f'Mejju illi ġej se jkun qed jippreżenta mozzjoni biex il-ħlas lill-membri parlamentari ikun marbut mal-attendenza. Id-Deputat Prim Ministru Louis Grech qal li matul din is-sena instabu 7 każijiet ta' diskriminazzjoni bejn ċittadini Maltin u Ewropej. Fost dawn il-każi kien hemm il-każ ta' diskriminazzjoni fil-biljetti tal-arriva. Ħasem ukoll is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej u l-Presidenza 2017 Ian Burge. Burge laqab sodisfazzjon li l-ħamis il-Parlament Ewropew approva l-pakkett finanzjarju li se jkun immirat lejn il-frontieri u l-viżas. Minn dan il-pakkett se jibbenefikaw minnu l-Forzi Armati ta' Malta u l-Pulizija. Dan il-pakkett ta' 15 miljun inkiseb permezz tal-Gvern Malti. Is-Segretarju Parlamentari Ian Burge qal li 6 xhur ilu kien hemm iċ-ċans li jintilfu mal-200 miljun euro fondi Ewropej, iżda ma ntilif ċenteżmu wieħed. B'ħafna mill-fondi Ewropej ġew użati għat-Triq Diċembru 13 u l-Employment Aid Programme tal-ITC.